Tnieda l-programm ta' ċelebrazzjonijiet nazzjonali għal-miliet u l-ewwel tas-sena fil-Belt Valletta. Għal darb'oħra l-faċċata tal-palazz fi Pjazza San George se tkun trasformata bi storja viżwali, xi ħaġa li se tibda mit-23 ta' Diċembru bejn il-5:30 u l-10:30 ta' filgħaxija. Lejlet il-miliet se jsir spettaklu wara l-qudies ta' nofs il-lejl, spettaklu bi storja li tieħu l-udjenza fil-ħanut tax-xogħol ta' Santa Claus, fejn is-seba' nani tiegħu jipproċessaw litri u jaħdmu ġugarelli oħra. Imbagħad lejlet l-ewwel tas-sena jerġa' jsir spettaklu bis-sem ta' wħud mill-aqwa artisti Maltin, artisti li se jħolqu divertiment għall-folla bil-countdown għall-ewwel tas-sena isir bil-Murtali. F'żoni oħra tal-belt se jsiru attivitajiet differenti, inkluż għat-tfal. Iċ-ċermen tal-Fondazzjoni V18 Jason Mikallef qal li dawn l-attivitajiet nazzjonali jirriflettu l-impenn tal-Fondazzjoni kif ukoll il-kollaborazzjoni bejn l-entitajiet kulturali pubbliċi mal-privat u mal-kunsilli lokali. B'mod speċjali meta l-poplu Malti jingħaqad u jippretendi illi jkollu belt kapitali differenti fuq standards Ewropej dak illi b'mod speċjali naraw f'pajjiżi Ewropej oħra meta jaslu ċelebrazzjoni sbieħ tal-miliet, naħseb bil-mod il-mod qed nagħtu anke din il-toma, din l-esperjenza li l-poplu Malti għawġ ikollu. Il-Ministru għall-Kultura u Bonnici qal li attivitajiet bħal dawn huma ppjanati għall-familja u fl-istess waqt iħallu benefiċċji kulturali u turistiċi. Filwaqt li l-Ministru għat-Turiżmu Edward Zamit Lewis fakkar kif dawn l-attivitajiet jagħmluha possibbli biex it-turisti li jżuru pajjiżna f'dawn iż-żminijiet ikunu jistgħu jingħaqdu mal-Maltin waqt iċ-ċelebrazzjonijiet ta' dawn il-festi. Ċelebrazzjonijiet li jfissru li se jkun hemm aktar minn 50 attività fil-Belt Valletta bejn it-13 ta' Diċembru u l-ewwel tas-sena. L-istedina tagħna hija li l-poplu Malti kollu jipprova jidħol fil-Belt Valletta għaliex żgur kull min mhux se jkun magħna se jkun qed jitlef xi ħaġa esperjenza unika.